Permezz tal-Ministeru għall-Agrikoltura, il-Gvern ħabbar skema ta' 200,000 euro għal kooperattivi rikonoxxuti tal-produtturi tal-majjal. Din l-iskema tħabbret sabiex tajn lil dan is-settur wara dak li ġarbu f'dawn l-aħħar sentej kemm minħabba id-daqqa tal-pandemija kif ukoll kaġun tal-isfidi internazzjonali. Fost l-oħrajn minħabba dawn iċ-ċirkustanzi, il-prezz tal-ġwies ola żew u din l-għajnuna min-naħa tal-Gvern se twassal biex ikun hemm prezzijiet stabbli għall-konsumaturi. L-iskema ħabbara il-Ministru responsabbli mill-bidja Anton Refalo li tkellem dwar ir-relevanza tagħha f'dan il-mument. Għall-ewwel darba ħanħorġu skema importanti fejn aħna lill-kooperattiva per se lilha nnifisha sejrin nagħtuha sosten ta' 200,000 euro sabiex din tkun tista' tmexxi l-operat tagħha. Għaliex għalina importanti li da settur saħħuh u nġibuh l qudiem. Din l-għajnuna qed tingħata anke fid-dawl tal-laqgħa riċenti tal-Kunsill tal-Ministri tal-Bidja tal-Unjoni Ewropea li fiha il-Ministri tal-Istati Membri qablu dwar prezzijiet stabbli. Il-Gvern Malti qed jagħti din l-għajnuna ulterjuri lill-bdiewa u r-raħħala lokali sabiex jittaffa ftit mill-pis addizzjonali li qed iġorru bħalissa. Din l-għajnuna tal-Gvern tingħaqad ma' għajnuniet oħra li qed jingħataw fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali fosthom għajnuna l-importaturi biex jaħsnu aktar moħħ u ġwies mingħajr spejjeż żejda lihom. Bil-Gvern se jagħmel tajjeb għalihom.